Il-Prim Ministru Robert Abela kundanna dak li deskriva bħala l-ar attakk fuq il-ġudikatura mill-fera estremista tal-Partit Nazzjonalista. F'messaġġ fuq il-medja soċjali tiegħu Dr. Abela kiteb li għax maġistrat ma ddeċidietx kif riduha huma fatt ġudizzjarju akkużawha li hija kompliċi f'rejat u illegalità waqt li talbu li tinfetaħ investigazzjoni fuq diversi livelli fuq żewġ maġistrati. Il-Prim Ministru kienet jirreaġixxi għall-appell li ressaq l-eks deputat nazzjonalista u avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi f'wieħed mit-tliet dikreti li ċaħdu it-talbit tiegħu biex jixħed nies f'inkjesti maġisterjali. Hawn irriżulta kif ħabbar One News li Azzopardi fetaħ attakk frontali kontra il-maġistrat Dr. Bridget Sultana li ma laqetlux it-talbiet billi implika li din kienet saħansitra kompliċi mal-gvern fit-twettiq tar-rejat. Minn barra hekk żied id-doża tal-attakk isteriku tiegħu billi implika maġistrata oħra Donatella Frendo Dimek li skontu kitbet id-dekriet flok il-maġistrat tal-Assa. L-avukat tal-Aqda Repubblika wasal sal-punt li jitlob dik li fi kliemu għandha tkun investigazzjoni fuq diversi livelli fil-konfront ta' żewġ maġistrati. Il-Prim Ministru tenna li dan huwa attakk faħxi fuq l-istituzzjoni ġudizzjarja ta' pajjiżna u ikkundannah b'saħħtu kollha, insista li mhux se jħallih għaddej lanqas. Fi tliet deċiżjonijiet li ħarġet nhar it-tnejn li għadda l-Maġistrat Dr. Bridget Sultana qalet li ma tresqitx evidenza minn Jason Azzopardi meta talab l-inkjesti kontra il-Ministru Clint Camilleri dwar allegat reket ta' irmiġġi fil-port tal-Imġar fix-xogħlijiet tal-Pixxina Fawdex u f'dawk infrastrutturali fi triq in-Nadur. Riċentament ukoll Azzopardi talab inkjesti kontra l-Ministru Silvio Xkembri u l-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Artijiet Robert Vella. Dawn ukoll ġew miċħuda mill-qorti u anke ntilfu fl-appell. Dan ftit wara li wkoll ammetta li kien gideb fuq is-Segretarju tal-Kabinett Ryan Spanjol meta implikah fuq allegati irregolaritajiet serji fl-Aġenzija Identità. Fil-messaġġ tiegħu il-ħamis filgħodu Dr. Abela wkoll qal li ma jistax ma jinnotax iskiet assolut u l-ebda kundanna mill-ħbieb tal-fazzjoni estrema li fi Brussell b'ipokrezija imorru jħamġu isem pajjiżna. Double standards assoluti temm il-Prim Ministru tal-li aġir isteriku ta' Jason Azzopardi jirrifletti wkoll il-kummenti pubbliċi espressi mill-President Onorarju tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina fl-aħħar jiem fejn allega li l-qrati mhux qed jagħmlu xogħolhom la darba ma jdoqqux id-diska tagħhom. Anke l-Partit Laburista kundanna bil-qawwa dal-aġir li jkompli ma' dak li seħħ fl-aħħar jiem b'attakk faħxi fil-konfront tal-ogħla istituzzjonijiet f'pajjiżna u l-pilastri tad-demokrazija fosthom il-ġudikatura u l-Speaker tal-Parlament mill-fazzjoni estremista li tmexxi lill-Partit Nazzjonalista. Stqarrija mill-Partit Laburista qalet li jekk xejn Bernard Grech għandu juri l-awtorità tiegħu u jiddeplora dawn l-attakki intiżi biss biex jintimidaw u jwaqfu lill-istituzzjonijiet milli jwettqu xogħolhom skont il-ħaqq u s-sewwa. Ingħat li l-messaġġ tal-fazzjoni estremista li la toħnoq lill-Partit Nazzjonalista huwa ċar jew tagħmel kif ngħidulek jew nattakkawk u nippruvaw inkissruk.